Alright, ħajdlek l-aħħar storja ra. Istorja li miss mhix għat-tfal li huma gay. Jekk jogħġobkom, jekk għandkom xi tifel gay, ħuduh lem. Darba waħda f'dak il-lejl stembaħ ċensinu gatt infuq is-sodda tiegħu u qal: Għażiż ommi, fejn inti? Fejn inti? Għażiż ommi, inti għandek dawk iż-żejżiet li qatt ma rajt bħalhom fid-dinja, ikbar u aktar ħalib. Enormi, dak l-ox, dak il-falda mdendla. U għalhekk ċensinu għam mis-sodda. Fetaħ il-bieb u mar fil-kamra tas-sodda tommu missieru. Tibqa' tafasha rekordja u ieħor. Iva naf. Insomma, ċensinu kif fetaħ il-bieb tal-kamra tommu missieru, sab l-ommu b'saqajja miftuħin. U hekk kif kienet bil-riżar fuqha permezz u minħabba li kien is-sajf. Le, Bobby Gatt, le, ifni, Bobby, il-kuġin jiġi. Il-Bobby il-kuġin. Ok? Insomma, inkomplu mill-istejjer tagħna. Jekk jifra il-lommu b'saqajja miftuħin. Għamel ċensinu, il-Madonna, kommandi, jisa porn star. Ek, ċensinu għata fl-opportunità. Għabez għommu, u bila jfaqqara. Fej malami, xqabdali pandek. Iva mami, il-falda tommu bitqattar. Iva, li bħajja ġu tajjar kollu bkien. Iżdejżit tommu kollu mbergin. Wiċċommu kollu mdellek. Ek, ommu ħasset dawk it-tiċtrijiet, dawk it-taqtiriet ma' wiċċa u għamet. Oj, ċensinu, x'inti tagħmilli? X'inti tagħmel? Taflek missierek? Inti kollok terdalu zobbu koll u tispiċċaw koll taqalaw f'sarmak għax jaħsbek li jien waqt li qomt. Iżma ċensinu, jitlaq minn hawn. Ħalli jiena issa nerda din il-liba li fadalli ma' wiċċi. ċensu bizzobbu mqajjem ħarab jiġi minn fuq is-sodda. Bum! ħabat mal-bib. L-ostja, zobba ta' wiġlu. Sarlu forma ta' garġ. U missieru għamlu għam. Ekvir fil-ras tal-missier ħarġet minn ġol kutra. Bitti spikka l-barra. U għaltlu, hello, għana xiki nissa f-sarmok. U għabes missier. U missieru għabes fuqu, u beda jikkikjalu b'sarmu. Ajma dali, ajma, jena tifel innoċenti, għalfiet t-rajġari. Oj, t-pastax il-dar. Naħxu l-alla, minn dira. Hobbu fil-patata, Marija.